Malta trid tibda proċess biex il-Mediterran ikun fiċ-ċentru tal-politika tal-enerġija tal-Unjoni Ewropea. L-ewwel pass hu li f'pajjiżna tittella konferenza bl-isem ta' is-sigurtà tal-provvista tal-gass li rwol tal-iżvilupp fir-reġjun Mediterran. Il-Ministru għall-Enerġija Konrad Mizzi spjega lan ta' din il-konferenza. Permezz ta' din il-ħidma aħna nixtiequ nibdew proċess li inqiegħdu l-Mediterran fiċ-ċentru tal-istrateġija tal-enerġija tal-Ewropa u jikkumplimenta b'dan il-mod l-istrateġiji l-oħrajn li dejjem kienu ffukati fuq in-nord tal-Ewropa. Il-ħtieġa ta' din il-konferenza tqajmet f'diskussjonijiet li saru bejn il-Ministri tal-Unjoni Ewropea nhar il-ġimgħa li għadda fil-Lussemburgu. Waqt dawn id-diskussjonijiet il-Ministri tal-Unjoni Ewropea tkellmu dwar il-kriżijiet li bħalissa għaddejjin bejn l-Ukrajna u r-Russja, fejn kibret aktar il-ħtieġa li l-provvista tal-gass fl-Ewropa ma tibqax tiddependi kważi għal kollox fuq ir-Russja. Din ix-xitwa l-Ewropa għaddiet minn numru ta' kriżijiet politiċi. Kellna l-ixju tal-Ukrajna u l-challenges li kien hemm mar-Russja. Rajna kemm l-Ewropa kienet għal darb'oħra vulnerabbli fuq sors wieħed jew tnejn tal-enerġija li ġejja minn ċertu pajjiżi. Aħna bħala Malta fih dan il-Kunsill Ewropew tal-Enerġija tkellimna kemm il-darba dwar din il-materja u nsistejna li għandu jkun hemm diversifikazzjoni fis-supply tal-fuels tagħna li nużaw għal power stations biex insaħħnu u għal affarijiet u l-użi oħrajn fl-ekonomija tagħna fosthom il-gass. Din il-konferenza se ssir bejn l-10 u l-11 ta' Lulju u l-awtoritajiet Maltin qed jistennewha b'entużjażmu. Huwa unur għal pajjiżna qed jħossi il-konferenza, unur għaliex aħna konna biex ngħid hekk dak il-pajjiż li iktar instiga l-ħtieġa tal-bidla f'dan ir-rigward u l-ħtieġa li l-Mediterran jista' joffri sors ġdid ta' supplies ta' gass u ta' żejt għall-Ewropa.